Cristiano, it-tarbija li ġiet abbandunata f'Settembru li għadda f'Buġibba mistenni jibqa' taħt ordni ta' ħarsien u jinżamm fil-kresh tal-Ursolini flimkien magħhom. Dan hekk kif l-om u wisq anqas il-missier ma huma fqada li jieħdu ħsieb it-tfal. Żvelaw dan ma' One News imkejjen qrib l-investigazzjonijiet li kkonfermaw kif l-inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Joe Mifsud ġiet konkluża u għaddiet għand l-Avukat Ġenerali fl-aħħar jiem. Dawn is-sorsi li kellhom aċċess dirett tal-inkjesta minħabba l-involviment tagħhom fil-każ qalu kif fil-konklużjonijiet tiegħu il-Maġistrat Mifsud għad fuq il-pariri ta' diversi esperti u ddeċida li ma jittieħdu l-ebda passi kriminali fil-konfront ta' Cristiano. Dan hekk skont il-liġi Maltija din setet teħel bejn 7 xhur u sena ħabs. L-istess sorsi qalu kif il-Maġistrat Mifsud għarraf ukoll bil-konklużjonijiet tal-inkjesta lill-Kummissarju tal-Pulizija u l-persuni involuti fil-każ minħabba x-xogħol tagħhom f'entitajiet ta' ħarsien soċjali. One News u informat li l-esperti konkludew ukoll li missier Cristiano ma huwiex f'pożizzjoni li jieħu ħsieb lil uliedu dan għal fatt li jixrob alkoħol f'livelli eċċessivi tant li darba spiċċa kważi merreq. Tul l-investigazzjonijiet l-esperti irriżultalhom li l-mara setet kienet vittma ta' swat mis-sieħeb tagħha għalkemm ġie magħruf li l-mara tagħti ħafna lis-sieħeb tagħha. Madankollu tul il-kors tal-investigazzjonijiet ġie magħruf li mhux darba jew tnejn li l-mara twaqfet min nies u jgħidula li s-sieħeb għandu jtihom il-flus. Il-każ tat-tarbija abbandunata kien seħħ nhar is-7 ta' Settembru li għadda meta l-Pulizija ddaħħlilha rapport li fit-triq il-Pioniri f'Buġibba kien hemm tarbija abbandunata fuq l-għadba ta' blokk appartamenti. Minkejja li jom it-tarbija ma kienitx magħrufa mal-Pulizija kien biss fi żmien 48 siegħa li l-Pulizija waslet biex identifikat lil om it-tarbija. Aktar dettalji dwar dan il-każ u l-konklużjonijiet tal-inkjesta maġisterjali li ħadet 3 xhur mistennija jiġu żvelati mill-Gazzetta Kulħadd fil-ħarġa tagħha tal-Ħadd. Idħol fuq one.com.mt